ġiet fit-tmiema l-34 edizzjoni tal-Min European Assembly, organizzata minn National Student Travel Organization. Id-Deputat Speaker tal-Kamra tad-Deputati David Agius mexxa s-sezzjoni finali tal-Min European Assembly fil-Parlament ta' Malta. Fid-diskors tiegħu David Agius fakkar kif l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew jinsabu biss xarejn il-bogħod. U hekk kif l-elezzjonijiet qed isiru fi żmien ta' kriżi minħabba l-konflitti kurrenti fl-Lvant Nofsani huwa importanti li jiżjed minn qatt qabel il-poplu joħroġ jivvota sabiex inkomplu ngawdu l-paċi fl-Ewropa u nkomplu nippromovu d-drittijiet umani. Min-naħa tagħha Shadow Minister għat-tibdil fil-klima Yves Borġbonello sostniet l-importanza sabiex iż-żgħażagħ ikunu iżjed informati u involuti fil-politika b'mod li jinvolvi iżjed ħsieb kritiku u mhux biss tal-imblamment. Borġbonello tenniet billi tar li għal xejn ngħidu kontra l-istat ta' pajjiżna jekk aħna ma nagħmlu xejn biex inbidlu s-sitwazzjoni. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola wkoll indirizzat lill parteċipanti fejn sostniet l-importanza tal-lezzjonijiet li jitgħallmu billi jipparteċipaw f'kompetizzjoni bħal din, lezzjonijiet li ma jitgħallmux fi klassi tal-iskola li se jippreparaw mad-dinja professjonali. Wara d-diskussjonijiet saret l-aħħar plenarja tal-kompetizzjoni li fiha ġew diskussi l-isfidi tad-demokrazija u l-involviment taż-żgħażagħ. Il-parteċipanti li rrappreżentaw pajjiżi differenti f'dak li jissejjaħ bħala Model Parlament ppreżentaw u vvotaw fuq emendi għal 6 riżoluzzjonijiet li ppreżentaw l-NSTF stess dwar dan is-suġġett. Ir-rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni se jmorru fil-Parlament Ewropew f'Brussell f'Lulju li ġej.